Lelà huwa lewn, imma huwa wkoll isem ta' programm tar-radju li jistħarreġ il-letteratura fid-dawl ta' dixxilpini oħra. Claudia Gauci, li tippreżenta dan il-programm flimkien ma' Lianne Ellul, laqet l-istedina tagħna sabiex tkellimna dwar Lelà. Mela, l-idea Lelà bħala isem l-ewwel nett jiena l-programm qed nagħmlu ma' Lianne Ellul u Claudia Lelà letteratura ħafna tidwir ma' littra L u ġiena dan il-ħsieb ta' Lelà apparti li Lelà huwa kulur ambigwu wkoll fakrek daqsxejn f'xi tila impressjonista ta' Manet u Monet u bħal letteratura hemm dik l-ambigwità u suġġettività. Minn hemm ħareġ l-isem Lelà. Għandna 13 il-programm u kull programm fl-ewwel skeda tajjeb ngħidu forsi li qiegħed jixxandar fuq Campus FM. Jixxandar nhar ta' ħamis f'nofsinhar. Samnieh fit-13 il-programm u kull programm għandu tema differenti. Din l-iskeda l-ewwel skeda il-programmi huma qossa ta' nofsija il-wieħed, jiġifieri kull tema maqsuma nofsija u nofsija, jiġu sija b'kollox. Meta karattri ma tihomx isem, jistgħu jkunu kwalunkwe mara u kwalunkwe raġel. Jiġifieri inti semmejt ir-Rosa, Rosa kienet in-nanna u jiena stajt ktibt l-istorja billi ngħid kien hemm darba waħda mara minn San Blas li kienet tħid. U ħietet għaxar il-bisi qabel id-difna tagħha biex forsi n-neputijiet jażlu waħda minnhom ħallet indifen. U kienet tkun kwalunkwe mara, le minn kwalunkwe post, imma malli jiena tajta dak l-isem, Rosa, anka semmejtu The Name of the Rose ta' Eko, li daħħa jibqa' marbut magħha, ġifieri din mhix issa kwalunkwe mara li kienet ħid. Sewwa Sandra mhix kwalunkwe mara li ħalliet iċwivet warajha, Gracie mhix kwalunkwe mara li ħalliet il-lanet li kienet tiġbor minn strada stretta warajha, ma hija Gracie qed nidentifika. Il-letteratura kelma kbira din. Il-letteratura tibda fil-ħajja tagħna minn dun nkunu żgħar. It-tfal jarawha mod u l-kbar, speċjalment jekk hemm żewġ tipi ta' adulti fejn tidħol il-letteratura, dawk li jkomplu bil-letteratura, jkomplu jaqrawha u jistudjawha, anke sempliċement jaqrawha għall-gost, u dawk li mbagħad wara l-eżamijiet ma jmissux ktieb bidhom forsi. It-tfal, il-letteratura jarawha bħala xi ħaġa kbira, xi ħaġa ta' bil-fors, ħafna minnhom għall-inqas, xi ħaġa li jridu jistudjaw għall-eżami. Imma mbagħad il-letteratura hija ħafna iktar minn hekk u hija ħafna isbaħ minn hekk ukoll. Aħna b'dan il-programm Lelà qed nippruvaw nagħtu ċans lis-semmija b'din il-forma differenti tar-radju li imperċu mberħu kodba forsi li qatt ma jkunu semgħu bihom jew nerġgħu nagħmlu daqsxejn ta' żjara u nerġgħu nfakruhom f'kodba li ilhom ma jaqraw forsi wkoll. Xorta ħażina ikolli ngħid li meta nisma' xi ħaġa lokali ħafna drabi mhux qed ngħid dejjem ma nisma' xejn li jgħallimni jew li jtini xi ħaġa u minn hemm ukoll ħarġet din ix-xewqa li nagħmlu dan il-programm tal-letteratura. Il-letteratura tista' tkun tasal għandna f'diversi forom kif nafu meta jsir film ħafna drabi jitlaq mill-ktieb imma nafu wkoll li jista' jmur it-teatru, il-letteratura tmur it-teatru, għandi f'moħħi Jane Eyre jew Frankenstein u serje televiżiva wkoll. Jiġifieri naħseb li dan il-bżonn ħassejna ħafna u nittama illi issemmija flimkien magħna mija jew għalien qegħdin jiskopru mill-ġdid il-sbuħija l-imħabba l-letteratura.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.